Il-politika tal-Gvern fil-qasam tal-anzjani hija mifruxa fuq diversi inizjattivi. Spjega dan is-Segretarju Parlamentari Ġustin Caruana li hija responsabbli mis-settur. Fost oħrajn fissret il-ħsieb tal-Gvern biex l-anzjani jibqgħu jgħixu fil-komunità u l-kumdità ta' darhom, xi ħaġa li tista' tintlaħaq ukoll permezz tal-Elderly Living Carer Allowance. Miżura mħabbra fil-budget immirata lejn anzjani li sal-jum li nqara l-budget tas sena d-dieħla kienu fuq lista ta' stennija biex jidħlu f'xi waħda mid-djar tal-anzjani madwar il-pajjiż. L-applikazzjonijiet għal dan il-proġett pilota se jiftħu f'Jannar li ġej u l-Gvern se jkun qed iħallas nofs il-valur ta' paga minima għal min jingaġġa carer f'daru. L-ingaġġ ikun privat, ġifieri l-anzjani jew l-anzjani u l-familja ħajingaġġaw privatament lill-carer huma. Ovvjament aħna mal-applikazzjoni kunu rridu nirrekjedu il-prova tal-ingaġġ u koll anke l-kuntratt biex nassiguraw li l-kundizzjonijiet tal-impjieg huma dawk li huma wkoll favorevoli għall-impjegat ukoll. Għal dan il-proġett hemm ivvutat mal-1,000,000 euro. Għalkemm is-Segretarju Parlamentari Caruana fissret kif dan mhuwiex l-unika proġett li se jnaqqas il-listi ta' stennija fid-djar tal-anzjani. Però mbagħad għandna proġetti oħrajn, fin għandna l-estensjoni tal-imtarfa li sal-aħħar tas-sena ħajkonna 25 sodda ġdida, għandna proġett ġewwa San Vincenzi li wkoll ħajkun qed jagħti 125 sodda u din is-sena l-Gvern ħajkun xtara mingħand il-privat 270 sodda sal-aħħar Ottubru. Caruana fakkret kif dawn il-miżuri jsegwu oħrajn li diġà ttieħdu fl-aħħar xhur u li raw il-listi ta' stennija jonqsu bi 30%.